L-omelija tal-Arċisqof Charles Cicluna fil-Konkatedral ta' San Ġwan kienet parti integrali miċ-ċerimonja tal-ftuħ uffiċjali ta' 13 il-Parlament wara l-elezzjoni ta' 3 ta' Ġunju. Omelija msejsa fuq l-appell lejn il-membri parlamentari biex ifittxu is-sewwa għal ġid komuni tas-soċjetà. Fil-waqt li kwota diskorsi tal-Papa Benedittu XVI, tal-Papa Franġisku u ta' San Pawl tkellem ukoll dwar silta mill-ktieb tal-Proverbi li tenfasizza n-numru ta' kwalitajiet li minn dejjem kienu meqjusa fl-ogħla stima miċ-ċiviltajiet kollha. Kwalitajiet li jinkludu l-lealtà, il-fedeltà, il-fama tajba, il-paċi u l-għena. Kwalitajiet li fuqhom għandhom jibnu l-missjoni tagħhom dawk li s-sibt filgħodu imlew il-Konkatedral ta' San Ġwan. Il-politika għalhekk għalkemm spiss kritikata, i-vokazzjoni l-aktar għolja, waħda mix-xejriet l-aktar prezzjużi ta' mħabba għax tfittex il-ġid komuni. L-Arċisqof Charles Cicluna tenna l-konvinzjoni li jekk il-politiċi jersqu lejn Alla, il-pajjiż jasal għal mentalità li tissupera il-qasma bejn l-ekonomija u l-ġid komuni. Għaldaqstant appella għal fedeltà li tibni s-sinsla tal-governanza u taqdi lill-komunità.